L-aħħar inkoronazzjoni solenni fuq Vara li qatt kien hawn fil-Gżejjer Maltin seħħet fl-1973 fir-raħal tax-Xara meta ġiet inkoronata l-Vara ta' Marja Bambina. Propju 45 sena wara, il-Maltin għandhom l-opportunità unika li jgħixu din l-esperjenza mill-ġdid f'Taslima. Hekk kif se tiġi inkoronata solennement il-Vara titolari tas-Sultana tagħna tal-Qalb ta' Ġesu. Żorna l-Knisja parrokjali tagħha l-ġimgħa waqt li kienu għaddejjin l-aħħar tħejjiet għall-Oratorju Marjan tas-Sur Mas Joseph Magri li settela l-banda Sliema dakinhar fil-għaxija lejlet l-inkoronazzjoni. Il-Gwardjan Patri Paul Gallia għalilna kif l-istorja tgħid li meta Dun Pawl Vella bena knisja dedikata lis-Sakra Kor kien diġà ħaseb għal Vara għaliha. Vella kummissjona l-ġlormu Darmanin u meta dan l-estija fl-1879 il-Vara nżammet għand is-sorijiet tal-Ursorini l-Belt. 1881 meta fetħet il-Knisja l-istatwa ġiet u ġirru mal-ftuħ tal-Knisja għaw daħlet l-istatwa. U minn dak il-ħin mal-ewwel ma li l-istatwa jgħidulek għandna l-fatt istorja id-dokumenti li jgħidu lin-nies issaħret wara din l-istatwa u minn hemmhekk bdiet mal-ewwel id-devozzjoni. Dik kienet devozzjoni ġdida li Dun Pawl biex ngħidu hekk kważi kienu l-promotur tagħha hawn f'Malta. Kienet devozzjoni bdija xevalier minn saċerdoz Franċiż u kien approva il-Papa Piju IX. Għalkemm il-Madonna u l-Bambin kienu diġà ppreżentati bil-kuruni peress li t-titlu ta' Sultana tal-Qalb ta' Ġesu jitlob dan, il-Gwardjan stqarmana dwar din ix-xewqa ta' Slimiżi li tkun inkurunata solennement. Għax-xewqa kienet dejjem hawn kien hawn ħafna utiet anke ta' debijiet dejjem u dan, imma mbagħad ma tarx ma' żmien qisu il-Bambin biex ngħidu hekk kienu ppjana meta sa ssir din l-inkurnazzjoni għax dinha vera ġiet biex ngħidu hekk bħal sajjed taħna fil-Bnazzi. U ġie meta Morsi Arċisqof stess u rina xewqa li din l-istatu meta din devozzjoni biex inkurunata u ġiera b'mod biex ngħidlek mod solenni. U allura ġiet l-okkażjoni tal-100 tal-parroċċja u l-Arċisqof ħass li jagħti wkoll biex ngħidu hekk din il-grazzja u anke daqsxejn dal-unur lill-parroċċja fejlu il-100 mitwaqqif tagħha. Din l-inkurunazzjoni solenni tas-sib filgħaxija mill-Arċisqof Xikluna, il-parroċċja tas-Sakra Kor se togħla d-dinjità ta' santwarju. Il-funzjoni tibda fis-6 ta' filgħaxija b'konċelebrazzjoni pontifikali mill-Arċisqof u konċelebrata mingħand ta' isqfijiet saċerdoti u reliġjużi fejn wara l-omelija issir it-tqejjid tal-kuruni tad-def fuq ras il-Madonna u l-Bambin. Liema kuruni huma xogħol artiġjanali antik minn Napli. Wara jsir il-kxif ta' żewġ monumenti kommemorattivi fis-santwarju u l-Gażin tal-Banda Sliema. Il-festjal u l-ħadd pellegrinaġġ devozzjonali u flambo bil-Vara nkurunata li toħroġ mis-santwarju tagħha fis-7:30 ta' filgħaxija.